Kellna viżjoni għas-saltna ta' dritt u saret. Kliem il-Prim Ministru Robert Abela dwar il-qbil storiku bejn il-Gvern u l-Oppożizzjoni dwar il-ħatra tal-Prim Imħallef il-ġdid Mark Ketkuti. Kif nafu l-qrati tagħna huma waħda mit-tliet branki ewlenin tad-demokrazija f'pajjiżna. Hija bla preċedent ukoll għaliex nafu li bej iż-żewġ partiti politiċi wkoll anke ma' ċertu sezzjonijiet tas-soċjetà ċivili, is-saltna ta' dritt kienet dak is-suġġett li qasmitna f'dawn l-aħħar xhur, f'dawn l-aħħar snin ukoll. L-inkwiet prinċipali, l-inkwiet politiku prinċipali bejn il-partiti politiċi dejjem dar madwar il-kwistjoni tas-saltna ta' dritt. Illum suġġett tant importanti fil-sitwazzjoni sħiħa tas-saltna ta' dritt, il-kariga ta' Prim Imħallef kien dak is-suġġett li għaqadna. Dr. Abela kellu kliem ta' tifħir għal kwalitajiet tal-Prim Imħallef magħżul. L-Imħallef Mark Ketkuti huwa persuna bħal Prim Imħallef illi għandna llum bħal Imħallef Joseph Azzopardi, illi għandu dal-kredenzjali kollha, bniedem magħruf għall-integrità u s-serjetà tiegħu, għall-bżulija, l-mod kif jaħdem. Il-Prim Ministru fakkar ukoll li matul din il-ġimgħa intlaħaq bil dwar il-ħatriet tal-ġudikatura kollha. Se jekk kien hemm kwistjoni li kif għadd qasmitna kompletament, imma b'mod speċifiku qasmitna tliet darbiet f'dan il-pajjiż kienet il-ħatra tal-ġudikatura. Kellna kwistjonijiet waħda wara waħda f'dawn l-isnin illi illum għalaqnihom kompletament. Il-Prim Ministru semma wkoll l-approvazzjoni tal-metodu ġdid ta' kif jinħatar il-Kummissarju tal-Pulizija, metodu li huwa konformi ma' rakkomandazzjonijiet tal-Kummissjoni Venezja. U l-mod kif ser jinħatar il-Kummissarju tal-Pulizija ġdid il-metodu ġdid illi issa għadda mill-Parlament huwa wieħed fejn il-Gvern se jitlaq is-seta illi dejjem kellu illi jaħtar b'mod dirett u il-Kummissarju tal-Pulizija li jneħħi b'mod dirett il-Kummissarju tal-Pulizija wkoll imma minflok se jkun hemm sejħa pubblika jiġifieri sejħa li għaliha jista' jipparteċipa kull min ikollu l-kwalifiċi li se jkunu fil-koll. Il-Prim Ministru estenda lizza ħbiberija lill-Oppożizzjoni biex bħalma ġara fil-ħatra tal-Prim Imħallef jintlaħaq kunsens ukoll fuq din il-kwistjoni. U nemmen ukoll illi jekk il-kandidat jew il-kandidata tkun dik il-persuna illi verament jixraqlu jew jixirqilha li jkollha f'idejha t-tmexxija tal-Korp tal-Pulizija, jekk kulħadd juri rida tajba kif urejna fil-ħatra tal-Prim Imħallef, hemmhekk ukoll nistgħu naslu għal persuna illi jkun hemm konsens bejn Gvern u Oppożizzjoni dwarha, persuna li tkun tispira il-fiduċja, persuna li tkun tnissel fil-Korp tal-Pulizija sens ta' dixxilpina. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.